يركب جسة الأم. Cosa t'hai? Che fai tu, Giovanni, Mari? È vero. Anzi, sa che ho fatto qui tu. La volta alba sa mi ha tutto il banzi arrestato, ma che lo mette il uoh. Ci lo bestafsh. Ma con tanti batale gli spetturi, oggi abbiamo lo sceba tra me sto siit. Con l'avvocato, Alec. Da che cosa qui ti batale invece che il mo? Ma fuori c'è di niacosa, o hai? Oh, ma c'è da quel caso li che ingiarda da quel raggio li conosce il uoh. Che non sa il flusso ha detto, ma con smait. Meta serti fi mama li mandikx għal-fita tikas xejdu n-nies, int armla u ħadd ma jista' jgħid xejn fik. Qed nieħu pjaċirni żgħa titkellem hekk. Tad-diskors ġattu lejn Rebecca. Sew qed jgħidulek kunjat. Inti ma tgħid tant matul ħajtek. Allura issa għax qed titħaklek ftit ħadd dewar biċċek u tgħidilha le. Ara minn qed nagħmel. Kif inti Rebecca? Jien alright, int kif int sara bejjek? Mela se tiqfa' sejjaħ li bħal meta konna l-iskola. Heq, mux jek titlop l-edukazzjoni. Ħalla ek mal-ħabiba tijaj Rose. Għandi kħeċi. Tanti jħosu. Bħaltu t-ixtru jgħaw? Le, għabrak naħdmu jino Rose, fl-isess suffiċju. Heee, tajje. Imma ma, kif inik? Mux ħazin. Kombinazzjoni jgħasinni xej li semmejtek ma Rose. Veru, tajċ kien faħritek su rebbija. Maċ bħajċ ħelu t-zofja ta' b'sejowi? Ha, issa għazzisni ta' ma t-profax t-zboħwiċi. Forse nifqaqqan ma doff il-ħanot bik. Ma t-iċa għadna rajd l-ek xtamelu. Għazza, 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 għazza,
Suspettur, flaqqa ta' għandu għem raġel mejjet. U int kif tafu dan kollu? Jgħu int tiltu? Le, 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 mux jena, jena, konta temmin emmek, ħassoltu. U rajtu għem xkut marad, u ġajt nejtilkom. Testa, ej waħda s-l-uffiċċju tiegħek nkellmek daqsxejn. Okay, come on, come on, get up now! What's your name? I'm Jock. Where are you going? I don't know. I'm very, very hungry. I didn't eat all day, even tomorrow, yesterday, whatever, I didn't eat. Maybe we'll stop and buy some fruit. You like fruit? I do, I like everything. Yeah. And what's your name, you? I'm Mike. Mike? Yes. Thank you very much, Mike. Oh, Jack. Fejn tinsab bħalissa, Mike? X'inhu? Dan meta? U issa? Bħalissa ma nafx x'nagħmel. Ħatlek diġà. Lek ikun ma sparajtlu x'jien kien joqtonni. X'idni nagħmel? Oh, il-kunċezzjoni qiegħed. Mela, jek nibqaw,
Immorant il-pulizija, mhux hekk, ma tarax. M'għandekx ċans. M'għandekx ċans, jekk iriduni jsibuni huma. Mela, ara, ara, ara. Esmani, ara. Ħaħallik. Ħaħallik, Jack. Mbagħad ninċempillek iktar tard. Ma nax fejn ħankun. M'għandix idea laqqas fejn qiegħed issa ħsepara fejn ħankun minn ftit ieħor. Kamen, ġok! Xej, xej, ċaw, ħallejtek, ċaw. Awliel, Paolo, għawijat. Fleli, għax minnek, Mike. Kif ħanamel, għandi bżon ninkelmu urġenti. ħanċenċillu. Hello, Paul. Aw Mike, taċċerat tajri ti kelmek. Urġenti, xsa taħmel? ħadlu li ċej. Iva, ser, għadni kif tajt minn ma l-Ispettur Spiteri. Għalli l-lum stess għanna jkunna ritratt ta' Mike. Għalli fidejja, ser. Grazzi, ser. Jieb mux għax marriġ nejnek, Mike. Il-pulizija jafu kemm jiena u inti aħna ħbieb antiki, ma toħdux bi kbira li jiġu jiffiċċu hawnhekk. Jien ma rridx inti, hekk Paul. Kull ma rrid minn għandek, għall-inqas tgħid li fejn nista' mmur, għax bħalissa ma nista' naħseb xejn. Daqshekk iva, li kont minnek imbur lil imtaħleb. Hemm l-għeril tajbin ħafna għalik. Iviva nafej, imma bit-taħwit l-għandi ġo moħħi Paul, xejn ma nista' naħseb sew. Imma ġara sewwa Mike. Mela għalija li kont irranġajt. Ġox qatma kien raġel, qatma tista' tirranġa miegħu dak. Ġi għalija l-għalqa. Li kieku ma ħatlux l-arma kien joqtonni. Imma l-lura x ma tmurx għand il-pulizija u tgħidilhom li kien self-defense. Ma nistax, Paul, m'għandix jeda. Il-ġimgħa l-oħra għeddittu l-ġorġ. Quddiem ħanut minn li nies. Ħatlu, jien lejlek noqtlok. Ittifhimni għalfejn ma nistax, Paul. Fejn qiegħed? Ġejja, daw laqtin kuħdejk. Wasalt fl-axħar. Ejja nistennik, għandi ġuħ laqqas it-narart. Ma kien hemm ħadd warajk inti hu? Le taġ kemm sallab toroq jien biż gurħat ma jarani. Aħjar, jekk tix toqgħod attenta, ma jmorrux jiffollow jawk il-pulizija. Ejja ħassa qas nista' niftaħ bħalissa bil-ġuħ l'għandi. Ħara. Għaller, wieħ. Ħabba tajjeb. Nimmentix mir-raħal tiegħek. Għaliex?
Għalix? Tajba di, lilla kat ma jafek, billi rawk xi darb tgħid miegħi ir-raħal, ma jafux minn int. Dak veru kieku. Ah, xġu għandi. Kif qajtu għakas ta' ton? Xej, xej ġdid. Il-Mike għadhom ma qadduħx. U minn kom ċertebi Mike jien? U mela minn tidu jkun. Nistess għalunna nisa moħjeddu u ddim ħanut nis. Jien ma jistux nifhem kif ma qadduħx. Poplu ma nafx jien. Miegħek ma żifirx, kollox sew. Ħaġa żgħira, illum bl-ispibok malajn ta' sa sarrija. Imma jiena mhux sanoqgħu bidejja fuq żaqqiju. Oħa ngħidlek, dak li m'għamlux il-pulizija ser nagħmlu jien. Xejn ma nedek ton, noqgħod attent għax miegħda mid-disprat, jasar biex jagħmel kollox. Sieħ bej, għandi bżon najnuna, nistan kelmek naqra, ftaħ li naqra. X'għandek? Twin tal-lejla? X'għandek bżon, sieħ bej? Ikollok nina minni sieħ bej. Ninsab mitluf, ma nafx fejn qiegħed, biex kieku ddaħħal niftit. Kemm inserraħ saħajja? Ikollok nina minni? Insomma, ejja, ejja, idħol, idħol, ejja. Ejja, sieħ bej. Grazzi, grazzi, ħabi. Għaddi, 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 siħbi. Poġ, poġ, ħabi. Tedda, ħarbat? Ok, għutaf, siħbi. Kont ma wieħed iswed. Inżilna wisfel fejn il-baħar. Marret għajna bina, irqat. Meta ġejt biex nitla' lura, iġġennin, tgerfixt. Ma stajċ insib minn fejn għaddi. Ħassejtni ħan iġġennin. Iktar kemm beda jidlam, iktar ippanikjajt. Ma kontx naffi ħammur. La nafek hux se jellaw, la nafek imhux li hemm kull imkien l-istess bdejt nara dak il-ħin. Il-iswed ma stajt insibu mkien, għajjatlu fuq li għajjatlu. Maħlif leħku tal-eħni ma smajtx. Hemmhekk tal-biża wisqem misfel, meta post ma tkunx tafu. Għandek ġuħ. Najdlek il-verata għandi, ma najdlekx li jgħidlek xejn minn dal-għodu. Jena għax xi biċċa ħobs nistgħu frilek? Ma jimpurtax, nirringrazzjak xorta waħda bħalissa kollox nikol. Għandek bżonn xi ħaġa ċik? Ma nitla dagaw, ma. Aħjar tagħmel biċċa ħobs lil dar ħabib tagħna. Għax jien. Jien. Mur ċik, mur orqod, ħalli f'idej, jessa nagħmlu xi ħaġa jiena. Grazzi. L-irid tajjeb żjabi. Ġejjed. Grazzi. Ku. Grazie. Allora, inti ħabib ta' ċikku? Lelea, il-ċikku laqas bisnafu. Int martu? X'martu martu? Sakranat bħal dak minn iridu. Għadek żgħira tiġi bintu. X'ismek? Tesi. U int? Mike. Allura, kif tinsab hawnhekk? Destin Kiefer ġabni hawn. Jina xebba għandi tarbija u biex ma nafveli xilta d-dar, kelli nitlaq mid-dar u niġi ngħix ma' ċikku għax il-ċikku konti li nafu. Allura, inti, x'qed tagħmel hawn? Kont ma' klandestin mill-Etjopja. Nżid naħdejn il-baħar biex qadna nistruħu ftit u rqadna. Meta ġejt biex nitlaq lura, ma stajtx insib it-triq lura. Tħawwat. U aktar ma beda jidlam, aktar kibber fija l-paniku. Ħassejt nissan iġġennen. U l-ħorx sar minnu?
Ma nafx, intlifna u fid-dlam ma tara xejn. Tax kemm se jaħtlu. Kollu ta' xejn. Veru, dak tassew post ikrah. Jien minn hawn fuq biss rajt u qatt ma nżilt hemmhekk. Allura inti fejn toqgħod, Mike? Ħal Gremxul. Imma bħalissa għandi problema. Waħda biss? Inti miż-żewweġ? Le, għaliex? Skużani ngħidlek il-verità, qasna bħalfejn għamiltilek din mistoqsija. Trid inġiblek iktar x'tixrob? Le, grazzi. Issa minn hawn fejn sejjer? Ngħidlek il-verità, m'għandix fejn imur. Li ċikku tlab toqgħod nistax noqgħodaw il-lejla. Orqotawx? Ngħidlek il-verità, Mike, xtaqt insaqsik xi ħaġa. Ajk. Nellek il-verità, Mike, jina d-dejjaq ta' wek. Ma nistax n-sapport jizjiet. Għanġi mija, kajt. Trit? Fejn trit tiġi? Għandek raġun titkellemek. Għax ma tafx fiex ninsab jien? Mela x'għandek? Kunaf. Li jien bħalissa qiegħed infittex mill-pulizija. Kelli xi ngħid ma' wieħed. U sparajtlu. Fehmt issa? Allura qtiltu? Mela x'inhu? F'din il-qagħda ninsab jien bħalissa. Nista' nistaqsik waħda jiena issa? Ejgi. It-tarbija li kellek. X'sar minnha? Edan tis-sorijiet. Inħobba daqs dawn l-għajnejja. Imma ma nistax ingawdija. Issa kemm għandha żmien it-tifla? 4 snin. U allura taħseb li issa ommok u missierek għadhom jieħdu għakhom trik? Parer wieħed ingħatik. Isma' minni, mur id-dar, iftaħ qalbek magħhom u tara kif jerġgħu jilqgħu klura. M'għandix kuraġġ. U tgħid x'ħmerijiet tes. Isma milli qed ngħidlek jiena. Taħseb li ommok ma tixtieqx tarġa' tħabnek magħha? Tes, mur id-dar. Isma minni. Surġent, jaħtieġ naraw x'nagħmlu. Dar niedem qed waqqana żuffiet ma' Malta għawdex kollu. Dar niedem qed jirradikolana, Surġent. Imma ma qed naħribna kollha sir. U jekk għandna ma bbadniex mhux tortana. Hemm bżonn nindagaw aktar testa. Naraw nisibu x'min kienu sħabu, ma' min kien jagħmilha, fejn kien ħobb imur. Jekk għandu xi tfajla wkoll. Dar xogħol taħseb li mhux qed nagħmluh sir. Imma donnu ħadd ma jrid jiftaħ qalbu, x'nistgħu nagħmlu għajt. Imma superjoritana mhux hekk jirraġunaw. Jgħidu li dak suppost maqfur f'ċella mhux jiġri massaqajn. Surġent, dak bniedem perikolus huwa armat ukoll. Jekk hemm bżonn inżidu n-nies u nagħmlu tfittxija sewwa, ma Malta għawdex kollu. Taf x'na fi ngħid sir, li għandi kun jippretendu li nagħmlu l-mirakli daw. Mhux jippretendu, Surġent. Dak hu parti minn xogħolna. Karozza bomba splodiet dal-għodu fil-belt ta' Bagrat. 35 ruħ huma maħsuba mejta u ħafna oħra midrub. Naddu issa mill-ġdid għal xi aħbarijiet lokali. Ir-raġel infittex mill-pulizija dwar il-każ ta' qtil f'waqgħa ta' Ganu għadu ma nqabadx. Il-każ kien seħħ fit-tnejn ta' xahar ieħor. L-awtoritajiet qegħdin jitolbu l-għajnuna tal-pubbliku in ġenerali biex min għandu xi informazzjoni dwar dan ir-raġel jinforma minnu fih lill-pulizija. Nifax kif ħsatni? Setta biex
انت من او بوي ليه ما نجي انت نانا في الويكند تخبهم لسافر كما بيتر روسي تخب تنصب عندك شي ترابوك النانا عندها في البيت ها ياك مرجي بودك ترابوك نارك كيف نقبض البيتر روسي وياك السب شي بيتشامرا زايرة ممش الفي كبيرة جيبا وكل دنها الفي انت مرجي بص نوريك تقط البوت خفنا منها وانتي لا ما لا يرمو انت اسمك بوي توانيو او انت تواني لستيس يسمنا ينو وانت Bok, naħħa nħodu l-ektibka. U għandek xe bieċa mera zaħra. Tibbera xe frida. Għaxek għalli wieħed. Għara għandek li kemmek il-vjola t-tonda, nistenu l-ila. U l-ila u għatab t-tet li bakmux korri għaxin neħel mommokta. U le ma tarax, għalli fideja. U le ma tarax. Skużi, ħabib. Intu dejja ma? Għalix. Jaw, ċer ġaġa. Għalli stajkun, ma rajċ xie raġel zazuħi jitlajja, ek lejdaw l-akwati? Bix jirinaħd jek 300 rajċ u jħet għaddej minna unek. L-għat ma kontrajtu għabel, u għad bejni u berru jħi, da' minn fejn għala. Allora, kif kien da' twil, għasir? La' kien twil, waqqas għasir, insomma, fitret għannos, jaw. Għat fitxu? Ekku, ħabib, mdak spara fuqija. Il-pulizija għat fitxu. Kamilak li rajtu għat li 3 Min jaffajla xaqmar dak fi 3 Insomma, grazzi siħbi. Tajjeb dan? Nara. Tajjeb. Issa ngħid lek kif naqdu Peter Ross. Innannu jħob jonsob. Innannu mejjed. Diġà ħajjalaq sentej. Mela, innannu wieħed qed toqgħod. Iva. Imma palma ġiġa għet le, fil-weekend zina Moranda, xe, namillu ftit kompanija. Ent waġġajsi, ek? Mela, xinu, sakemm tlaqt, mort naqbaż dak iċ-ċent, u rwajt wira wija saqajja. Allura nanna, hemm fuq toqgħod fuq dak il-wiet? Ejwa hemmhekk kara. Min jaf kieku mmorru sanda forsi tidlik li waħda saqajja. Jiena li hija tista' tiġi, imma nanna ma naħsibx li għandha lingwent. Li għandek bżon int? Għandaqs jekk toqgħod tinkwieta. Inti kien flus ma tmux tixtri li sar l-ispiżjar. Mela le? Ha. Għajja rwieħ ja ħasra. Diġà qed inħoss saħjar saqajja. Dak kif weġġar. Xatli li jismek l-għadruħ. Twani. Kont qed naqbeż iċ-ċnut il-wiet. U jien minnhom inżel ħażin u l-wiet rewja saqajja. Nirringrazzja l-bambilja ma ksirtiex. Li ma tlekx nan, jiena nistudja l-pjanti. Ġifieri perit. Le x'perit. Il-pjanti li nistudja jien huma ħxejjeħ selvaġġi. Li għadni ma tlekx nan. Jiena għadni ġej mill-Awstralja. Mela kum taraħ il-kangaru kem jaqbess. Aw, na, għandek il-ħasiġ. Għara, essa għaxħat il-patatin. Għan għamlu gorba minn-estra, li ġalek tila il-xuffer. Ejja, sabiħa, ejja. U kem tħobba nanna. Ejja, għamini, ejja. Tħobba nanna, u. Dittifla tamini. Di Antonio Zaira. Ente tħabba l-ministra. Ministra ħat għamen? Kemm inħobba jiena, igli mandu għata, għalla jaħfilla, ommi kien qed tagħmilha meta konna tfal. Issa bilha ħu flattmana la ssir. Allura inti fejn qed toqgħod? Meta wasalt, mort noqgħod il-belt, krejt kamra hemmhekk. Issa ma tantx dubt kelli nitlaq għax hemm wis storbju u mort il-ħamrum. Emmek għamiltu su xar u nofs, emmek, u wara sit il-kamra ridet tolli l-kera raġat.
U kelli narġa' nitlaqa. Issa lejla, ħalli jarqod ma'na, xi tajtna? Jarqod u dik ir-riċeva ta' x'ista' jimxi sew. Imma jiena ma nixtieqx indejjaqkom ta'. Le, ridna ma ddejjaqna xejn, konna kumpanija. Isma Tonio, għaxa dak il-patatit ħalli nibda nsejja. Imma x'ġara, fej set amar, u kif għandu l-mobile nitfi? Proset, Nan! X'naqra minestra tajba, fakkartni meta kont żgħir. Thank you, Nan! Ti tixrobtu? Nħobb nżajjar ta'. Iż-żgħira. Trid xi naqra x'tixrob. Tista' tikber. Ha tikber. Kollha kubla ta'. Hello! Taf kemm li nipprova naqbdek? Kif kellek il-mobile mitfi? Ma stajċ inċempillek qabel. Ħallini nfehmek. Ma nistax nitkellem ħafna fuq il-mobile għax nibża. Ara. Għada nintaqgħu fil-post tas-soltu. Tajjeb. X'ġara? Waqt li kont qed infittxek tfaċċa raġel u tax kemm ġara warajja, neħħieli saħħti bil-qata' li tani, tax kemm dont niġrilu l-emmulaw biex irnexxi li nitilfu. Għadni nittrijat sissa. Isma' niġek qabel ma taqta'. Għada ġibli miegħek xi ħwejjeġ ta' mara. Ġibli wkoll dik il-parrokka l'għandek. U żarbum size 43. U jekk jista' jkun jekk għandek dik il-borsa tal-makeup, ġibili. Iva, naf, xien najdlek, inta għamil kif qed najdlek. Un patata meta inta għaw najdlek għalfej għandi bżonnom dak il-ħwejjeġ. Ftakar ġiek, int biss tista' tgħinni bħalissa. Ftehmna allura. U hekk mela. Għalada. Ciao. Ciao. Tikbix. Kif jista' jkun ma nibkix ma nafx xejn fuq hekk u fuq aħbarek? Ma, li ġara mhux intor tiegħi, diġà għatlek. Taf kemm hu kiesaħ George. Taf kemm hu qabad miegħi ta' George. Jiena l-kwiet kont l-alqa ma li kieku ma qbad xideh dawwar tielu kien joqtolni. Issa lura ħad tibqa' hekk? Qisha fih il-baħru tinġarra minn hemm m'hemm? Ma. Imma mhux aħjar hekk milli maqfu l-ġoċella. Il-quddiem naraw ma. Għall-inqas Jackie qed tgħinni tajjeb ħafna. Jackie, tin Jackie mini? Għandek raġun, għax ma tliekx. Jackie tfajla tiegħi, int ma tafix mhux minn dan raħal. Li kieku ma tatniex dal-ħwejjeġ, ma kontx inkun nista' niġi narak. Għandek flus? Trid intik flus? Ma. Li rrid, ma tinkwitax, flus għandi, għandi ċerbuk jgħad fil-ġipu għol. Ma jitra ma jgħabduk xil-pruzzi għabiħu. Għantlek, ma jgħasra tinkwitax, mġiek jgħettejna għad tajjeb ħafna. Imma, ma nista' ngħidlek xejn, kif sa nkun naf inti xħajja u mejjed? Ma, tista' tgħinni ħafna. Irrid biss li ma tajt il-ħadd li jien ġejt hawn narak, fimtux? Ma tarax idri.
Għadara xe bħadik xe bħad. Ma jivesta xe bħuni bħad dejja jek. Bla ma nafx t-tita, ma nu fejjiet. Ma, fejjiet jgħad tajjeb ħafna. Ma jgħu mosni xeja lissa. T-tita billek t-jikor. Mandiġ ġuħ, kilt. Diġa. Dik malti jgħani fit-fajla. Il-malti għedmetni. Aj, pieċo, ħanedlek, għax kikun għabbija. Għamilek appuntament maħħa? Kiku, għahja, spil. Għalli vidi. Mela, fedek, spil. Għanċen pillek, jino rajt? Ejwa, għalli fedek. Ciao, ija. Kif edha? Propja, mara. Tella, la naħra xieġrali. Ejwa, xieġrali tissa. Dajjem tajat jisek meġnun. Il-qatt il-mustaċċi? Għala naqra x'għamilt, għala naqra x'biċċar. He, mhux dak li ġibet ferfix? Jien dejjem ngħidek qgħod attent. Għala naqra kif ġejt, is-saħjar mill-ewwel. Hello? Min hemm? Hi fawq qiegħed. Għalej gost! Ġejt ta' dal-waqt. Hello! Miriam! Aw, Paolo jien, gost! Aħna s-namlu Lejla. Ah, Lejla ma nistax issam? Eh? ċenu? Lejla għandi appuntament ma nistax Lejla? ċenu, s-san kompleċ. Għandi appuntament, ciao, ciao! Allura, kemm hija ġiet mill-Awstralja? Xahru nofs issa. Mhux bitek Malta. Very nice, ħafna. In-nies hawnhekk għandhom album tajba wisq. Allura, vera ħadd iżewweġ. Yes, tliet xhur oħra. Ħassra ma sniex ninġab tixtieqek. Oh, look! Jekk trid ejja, noħu pjaċir jekk narak, qed nistiednek. Thank you. Thank you, Tashish. Inti vero f-fajla tal-ġen, f-fansjajtek. Issa għara niklu, morru l-lukanda tiġi? Mele? Jukon hemm xogħol tas-sew tal-għaġeb. Ngħidlek il-verità, xi jum ilu mort nara xogħol. U skantajt mhux ftit. Ma kontx naf li hawnhekk tagħmlu l-striptease. Aħna sena tal-life issa. Ftit imbuż għat-tojlet. Mela le. Mhux għandu dam. Iva, xandak bżon? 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 Xandak bżon?
bħat. Mem bħat kif? Imma uġew taħlet. Imma mem xejt intilef? Mem bħat. Daw xaffarijiet huma. Hello, l-ispettur, għandix informazzjoni għalik. Jek tridu taqbdu il-Mike Galdez, il-Busquets is-sebux. Hello, hello. Għata. Testa, eja marra l-uffiċċju tiegħi. Taqbeċin minn għandek surġent. Għajdli li trid bosta mhux flus għax brok. Tmu għandek il-familja tistaqsi dwar dik it-tfajla Awstraljana. Ix naqbad ngħidilhom il-dawn. Ngħidilhom hu li tafa u xtaq tkellimha. Taqdejni? Nipprova salib. Inna nitħadtu ħafna u għadek ma tlix tiġi minnek dik it-tfajla. Propjament mhux tiġi minni, ħabiba tiegħi biss. Xtaqt nara? Jisom bija, jina l-dik it-tfajla ma nafix. Diġitaw propjament biex kellem il-vinti Veronika. Ma dik bħalissa qiegħda l-Ingilterra ma' żewġa. Jiddispjaċini tal-li ngħid lek il-ħin mela. Però vera xtaqt nagħmel kuntatt magħha. Hemm minni, vera ma tistax ngħinek. Thank you. Ħanna, dak flus għalik. Imma nipretendix flus minn għandek. Naf, naf, naf. Imma żommhom xorta waħda. Kieku m'għandihomx lilek irid intihom li xi ħadd ieħor. Jien inħossni obbligat talli żammejt nijaw. X'ġer għalek? Għalfej qed tikbi? Mhux ma nikbix, id-dinja kollha gwaj. Mela x'ġara? Tiftakar għadik it-tifla żgħira li kienet hawn l-ewwel darba meta kont ġejt intanna. Sugux. Kollha kemm ngħid. Dikom ma ħaddi tal-isptar, għax kienet ma tiflax. X'ġa? Għamlu la testijiet hemmhekk. U saqalu la li għandha marda serja se jkollhom jħoddua tisufruha. Meta nisma' dal-affarijiet, ikolli qabtet nibda ngħid li reżijiet. Ma l-gwajju li binti qas għandha mezzi biex toħodha. X'għandha bżonn? Għax qalula li hija l-operazzjoni trid mill-inqas 2000 lira. It-tifla tiegħek fejn toqgħod? X'isimha? Toqgħod inħabruni isimha Romina. Għaliex? Tista' ċċempilla? Inċempilla għalfejn. Għax naħseb għandu xi ngħidilha. Inċempilla. Hello? Oh, ma, right. Ijieħ. Ixċera? Emmenti ta' ful dar raġel ma? Ijie, għalli xaħġa ton jata? Għadu jata għandek? Tajjeb mela mara, niġi mill-aktar fis possibli. Kif nisbitċa mill-lista nibqa' ġejja dritt? Iva ma. Berikni ma, vaj.
Dan il-minor qed jipprova jirridikolana sa wkoll. Arax tal il-kummissarju dan l-għodu. Daw x'imma ma ser? Ħara bajnik. Tista' tispjegari kif xi ħadd qatt seta' jkun jaf li morna l-buschetta? X'idirlek testa. Min ħa dawk ir-ritratti bil-forsi huwa l-istess persuna li ċempilna biex imorru l-buschett. Kurjuża veru ser. Jiġifieri daċċuġ kien il-ħin kollu ma saqajna waqqas biss indurajna bih. Ekku. Donni li lek nafek x'imkien. Jaqgħdet fuq it-televixin. Le, x'televixin. Ara sinjura. Skont ma qalt li ommok, it-tifla tridu ssifruha biex tagħmel xi operazzjoni. U inti m'għandekx il-mezzi meħtieġa. Jien lest li noħroġ il-flus kollha għal din l-operazzjoni. Basta nara t-tifla mfejqa. Għalfej qed tikbi. Mhux bil-fors nibki. Aħbar bħal li kont qed nistennija jinsinju. Semgħan ir-Redentur. Xi ħadd, mister. Ekku. Ta' minnu, ta' min jgħidulu. Le, le, da mhux minn awta. Allura ngħid jiena kif qed tfittxu għawilda. Inti smajt dak li kienu sparawlu fl-alqa ta' Ganu. Kemm ilu l-każ? Xi xahar. Dak hija. U dak li sparalu għadu jiġru ma' saqajn. Issa tnifmek ħabi. Qatt rajt il xi ħadd suspettuż jitlajja f'dan inħawi. Daqas ilu xejn kien hawn mara u raġel. U twilu oħxon. Le, mhux qed tifittexxihom mhux oħxon. Grazzi daqs li kieku. Ħaġa żgħira. Il-radio tiegħi dejjem magħluq, Asia, dejjem għal xejn. Ġek, dan jgħidek kif għatli, smajtu b'widnejk jew qalulek xi ħadd? Le, smajtu jien b'widnejja stess. Kont qed insuq u biżgur nisma' sew tfajt mal-ġenb u qatt nisma'. U xi smajt sewwa sew? Ħa ngħidlek xi smajt. Qalli dakinhar li int kellek l-inċident, f'ħaddin li sar delitt ieħor, żewġ aħwa sparaw fuq xulxin, kellhom xi jgħidu fuq l-istess tfajla. Il-vittma kien ċertu Robi Gatt. Qal ukoll li fit-tieni delitt il-qtil ma seħħx għax il-ferut ma ġiex milqut f'qalbu u rnexxielhom isalvawh. Grazzi, Mulej. Ma stajtx it-tieni aħbar isbaħ minn di. Issa x'qed tagħmel, Mike? Ngħidlek issew qabni ma nafx ninsab imħawwad. Irrif ftit tal-ħin biex nara żgħat se nagħmel. Jiena ma tiħsibx tista' tagħmel, Mike. Għajdi, għajdi. Għax ma mhux inkellimlek avukat u ngħidlu bil-każ tiegħek. Aħjar minn hekk ma nafx tista' tagħmel. Brava, Jackie. Ħsieb tassew brillanti. Lil min trid nkellimlek, għandek xi wieħed igawdim il-fiduċja tiegħek? Iva, ħa ngħidlek il-mur tkellem. L-avukat huwa ċertu wieħed Charles Friġieri. Dan għandu l-uffiċċju tiegħu f'dak l-isqaq wara l-Knisja. Fimtni? It-tfal ikunu jistennew il-jum tal-ħadd biex kienu jistgħu jiġu jaraw ġorġ. Biss jgħidu, jistgħu jiġu xi ħames snin ma narhom. Aw tor, il-Mike baqgħu ma sabuhx. Le, ma nafx jien kuntant diddaq xejta gżira u baqgħu ma sabuhx. U anke jien ta' tajt kemm ġrejt qalb il-kampanja li mlaw. Ommi kif hi Simona? Issa mhux ħażin. Imma tajt kemm kienet ħadita bikbira meta saret taf xi ġralek u ma nafx kif ma mbarmitx. Uħtok merita kella ġiba għallu biex taraw ġorġ. Il-polizija, ġorġ, baqgħu jiġu jarawk. Tajt kemm il-darba ġej u kieku ma nittendix kważi kważi jibdew ifixkluni. Jibdew jitqabtu ma tentu fit, laqas jadduli minn rasi. Xi jumejn ilu kont qed nara film Amerikan. U fuq hekk kien wieħed qatel il-martu u rnexxielu jaħrab. Hemm tittara kemm ġraw warajh.
imma l-Amerika huwa pajjiż kbir mhux bħal Malta daqsxejn ta' toqba fejn kulħadd jaf il kulħadd. Għamlejt daqsxejn il ma jfjoġ. Nixtieq inkellem lis-Sinjura Bartolo kif jogħġbok. Iva, jiena Sinjura Bartolo. Int min int? Ara, Sinjura, jiena s-segretarja ta' Prof. Ċini. Nixtieq ninformak li t-tifla tiegħek se tkun tista' titlaq minn Malta nhar il-ħamsa tax-xahar id-dieħel. Inti mitluba biex tlessi l-affarijiet tiegħek ħalli tkun tista' tmur magħha. Tieħux ħsieb miss, jien għandi kollox lest. Nistenna lilkom mela. U grazzi ħafna, grazzi. Ciao. Hello. Hai glissa jen ala. Iva kollo shand lest. Skużani ma l-mobile bihsara, fi fat kont seġġempellek biex tgħidlek li kollox għand irranġat. U sħabi informati wkoll. Serraħ rasek, sir. Ġew sir. Ciao sir. Soil against them the first time, and I don't think they can go and do the same when they treat it. Arsenal tonight in Highbury, Luca? Yes, of course. Yeah, cop. Yeah. Milan? Arsenal will not just want to win this tonight, they will want to send a message once again. The final. I mean, you've got 2 goals, and it would be a sensation. Celtic goals in the first leg. Becca. Yeah, yeah, yeah. He lost the work from the left back side. Sorry, sorry, sir. Fik. Aħna CID. So, all right. L-avukat jinsab imsifer, bis tletin moħra u jkun. Mela niġi dakinar, bħal dal-ħin tajjeb? Mela le, mil-ħamsa le ma u nkunu. Grazzi ħafna. Grazzi jinti, bajħi. Hello. Scusate, signorina. Inti mhux Jackie la rusa ta' Mike? Kunna frina u konna ħbib sewwa. U għabitni kuzi dan saqsik kif inhu ilek xejn ma tarax. Tiżgur li ili, mela ma tafx ġara. Naf, naf, u għalhekk inkuter biex nek il-verità. Ċempilt il-lomu wkoll biex nistaqsi għalih imma nabda ħbar. Jisobija ngħidlek li ma nista' ngħidlek xejn, għax ili ma narax minn dakinhar tal-inċident. Int x'ismek? Jiena Wenzu, Wenzu taż-żgħajja li sibuni. Ħankompli signorina, grazzi, grazzi. Bye. L-Italja ħalleħ fedejja, niħossi bujirro miħa ta'. Nisab ferm eċitata, mamma, nafx kifet inħossni. Xiftit iħossuk bil-fors, imma m'għandek xalfej tata qalbek ta'. Illum saru jagħmlu l-mirakli, ix-xjenza kibret wis nan. Naf, naf, jien mhux għax għandi xi dubju mill-ħila tagħhom, xejn minn dan. Imma se nkun waħdi ġo belt kbira. Taf intom, mhux bil-fors tħossok xi ftit beżana. Għamel kuraġġ. Illum daw l-operazzjonijiet saru jisiru bil-gżuż. Għandek tajt imnella kontinta lija. Ma nafx kif ser noqgħod nirringrazzja. Issa ħallik mir-ringrazzjamenti. Jien ukoll għandi obbligu lejkom li kieku huma kien iċċommok. Ma nafx kien isir minni. Kont ukellimtuh l-avukat? Le, għax jien sab imsiefer, għalhom li jumej oħra jkunaw. Naħseb li dejjaqkom nagħnux. Xejn hab fattu? Jien inħossni x'bajt. Mhux minnkom ta'. Imma dik il-ħaġa li hemm maqfula hawnhekk kbira wisq. Inta x'ma tgħidx il-ġacket tiġi għalik fil-għaxija u toħorġu tard bil-lejl. Għax bidni dil-idea ta' min jikkonsidradi. Ma inti trid naqartih.
Ja, ta' xej, ta' xej. Ta' xej. Ta' xej. Ta' xej. Ta' xej. Ta' xej. You would only take the time I know in my heart you'd find. Kem edin taħjeb, nubli mux il-karnival. Min jarana u. Mux aħjarni b'duġa ħarġa, sa tixrob inti. Għalma ma toħu xorb tan nisa taġa t-tubina. Taħjeb. Sorry. Yes? One beer, please. ċa ċan dil-lejla? Jima, għafni da ma kumx bil-aċċent. Issa, bato għallas fiex kum birra. Illaħ, għax pupem, men? Għaj għallu għom il-ċajta jgħan aħdmu. Ma tkunux tafu minn qed jarana u xan darna ma malta kolla. Ma jgħadna maġa ħaġa ħażina, surġen. Il-ranġaj, se kollox għall-iskola ma? U suppost kollox għan dil-est għall-issur mast. Ara Tonio, ara xet nejgla ket nafzak issa. L-nanna tinkwetaħħiex, marraj, dik anzjana u ma tiflaħx għall-inkwiet. Il-bera, ħlomt majk ma. Eħeċ ħlomt sabiħ? U da zka ħlomt marijiet. L-ewel, l-ewel rajtu li besta patri. Un-bad, kellu ħafna tfal imdawru miegħu. Wara, rajtu jidoq il-nipel, tajt kram kien taddaħ. Wara ftit, rajtu nizel maħabel twil ħafna. U l-ħol ma triċ tiħu għali ħibni. L-estajtu l-homework. U dak illu l-est? Min kif qatt ma taqbad ktib bidejk? Għatek ma tafx kemm jiswa l-qari, sabiħ tiegħi. Li ma tafx int ma? Li ma tgħid konna xi flus l-iskola noqogħdu naqraw xi ktieb. Eħe, u x'tiftek kotba taqraw? Mhux se jtina s-sef. L-aħħar li rajna kien Scrooge ta' Charles Dickens. Eħe, taf tgħidli l-istorja. Mela darba. Surġent, naħseb xo daħt it-inna l-lejla. Xie t-tejt bi għagust? Tħalissa lissa, ma l-bank kem dik il-mal li ketta me t-tejt għabra spura. Kif taqar? Dik kont morti kol maħħa? Kont samur n-kellima biex naħu soddisfazzjon. Xie tajt, surġent? Mu, għanna se naqdu attenti, għalkun muħsa li t-istatana. Ok. Int għajna fil-bar. Eħle, ma ta' fiex, ma l-istajja ma' nal-assa, għatkellem l-istattur. Mela jena mil-ċaħġa biex nġi l-assa, u vint minn? Għall-informazzjoni tija kien s-surġen testa. Is-sew tisma bis-sewwa, jew kollok tisma bit-newwa, biex imana. Martina, good night.
Minem? Minem? Ikollok nagħmel is-sinjur. Daħħalni. Ikollok nagħmel is-sinjur. Hekk joġbok. Daħħalni. Hemm xi rġielet jiġru warajja. Għaddi sinjorina. Poġġi daqsxejn bil-qiegħed. Grazzi. Ikkalma, kalma. Trid nagħmilek ftit kafè? Ma ngħidlekx le. U kemm tħuss wkoll? Waħda kieku xbok. Stennini mistanqok, ta'? Grazzi. Testa. Sir, edin ripid dartijak. Edin niġru wara Mike Galdes għanna suspetti li seta daħal fil-appartamenti ta'kom. Jgħu li testa mara? Tajba li, mux tal-li daħal fil-blok tal-appartamenti, imma fost dawk il-bibin kolla ġiħabat il-bib tijaj. Jgħu mux tal-li għidrit mara fdux. Għallin, tal-li għu daħaltu. Rasta najlek testa. Ibat nistija kawmek, u jinti b'amur serġi tant il-komissarju, nisprobabli x'tiek għenek u da titkellimna dal-ogħlu. Sawa. Għajdlhom jaġru ma jdumux, jien ħan komplimiehom, rajt? Sakemm tiġu intom. Ciao. Glenn, kumili? Storja ta' xejn tlila, Victoria. Aħna li għandna bżonn nagħmlu wara inkomplu magħha, għandhom jiġu nistier imma tnajdlek kollox aktar tard. Mur iġej dalwaqt. Għada t-sokkor u xef. Iva, grazzi. Għajdi, għallura fej taħseb li kienu għati ġru għarajk? Għawam il-tilom xieħħaġa? Safina fina ma mil-tilom xieħħa għal-kwit kont, ġobar nuħu drink maħabib tijaj. Illuma ħafna fastidju. Mara maħdix tista toħroċ weħida, xorru kaza. Għandek raġun, signora. Inti mintix minn daw il-naħatux. Ma jidilix qatrajtek lej daw l-akwati. Ħalli nara minn ġej, skuza li daċċa. Qabdu! Qabdu, se! X'kedda tagħna? Ħodu! Narakom aktar tarti. Minn, għan għabżdejtu, Mike. Għan għan għalbib wara jom. Ara, ġaki. Mike, illum jew għada, minn kellu jgħaddi. Veru, naf, skont ma qalli l-avukat, il-pina tiegħu hemm ċans li tal-qostu l-għali warbaħaj, imma ma nafx. Hekk għandi nifhem, ħaġa waħda biss nista' ngħidlek fuq Mike li huwa żagħżugħ mill-aħjar u għandu qalbu tad-din. Taf x'jagħmel ma' bint tiegħu. Dejjem hekk nafu jien. Lir-Romina, ħadd aħbara. Il-bieraħ ċempitli, tax kemm kbir. X'ġara mela? Għalfejn? Tlej ma ġara xejn kbib bil-fehm miskina għax ma l-professur qara li l-arrar għadda. Għansu se tgħix. Anki jien tagħtok kemm kbir ukoll. U ħaġa oħra, ġiddik ċettina li toqgħod ħallis fehm minni u tgħix kemm akli kontra George. George minnu? U George dak li kellu l-inċident ma' Mike. Dak, akli ma ġibin kemm u kiesa, dardira. U kasaħlu. Mikul fajjadi, kul triqlijadi id-dardara. Kemm kej saħu.
Unittama bini majk li ma narġoċ nissu emġew. Uzgogu kol? Għasin babbe majrit. Kien misabiħa l-liberta? Essin ġejt ħieles, Mike. Ġejt meħlus minn kull akkuża. Naf, naf. Ara kemm misabiħa? Xi ġmiel. Oh, kemm misabiħa. Għaliex baqgħet inħares. Xi ġmiel.